Sena ilu pajjiżna kellu aħbar mill-aktar xokkanti, hekk kif Paulina Demska kienet instabet bla ħajja fil-ġnien tal-indipendenza f'Taslima. Paulina Demska nqatlet fl-età ta' 29 sena minn Ebner Aquilina li għandu 20 sena huwa miż-Żejtun. Il-każ ta' dan il-qtil għadu qed jinstema' fil-qorti fejn sissa diġà ġie żvelat li Demska kienet konxja waqt li ġiet ittorturata, imsawta u stuprata. Din il-ġurnata tefedda l-ma sewda fuq pajjiżna u żgur li ħallit ferita kbira fil-qlub tal-ġenituri ta' Demska li tilfu lil bintom ħabta u sabta. F'intervista li taw lit-Times of Malta, il-ġenituri ta' Demska qalu li kienet sena taqsim il-qalb u mimlija uġieħ, hekk kif bintom ħallit vojt kbir f'ħajjithom u ma qaċċennaw li se jonżu l-memorji sbieħ fejn għalmithom is-sinċerità kif ukoll l-importanza li tgħin il-ħaddieħor. Dan il-każ tefa' dawn fuq il-fatt li wasal iż-żmien li f'pajjiżna indirizzaw in-nuqqas ta' ugwaljanza bejn il-ġeneru, il-ħtieġa li tittieħed azzjoni immedjata f'każijiet bħal dawn kif ukoll li jkun hawn aktar protezzjoni. Il-qtil ta' Demska wassal l-introduzzjoni tal-femiċidju fil-kodiċi kriminali f'Ġunju li għadda, iżda diversi assoċjazzjonijiet saħqu li dan huwa biss il-bidu għaliex hemm aktar xogħol xi jsir. Sfortunatament il-qtil ta' Demska ma kienx l-unika femiċidju għas-sena 2022, hekk kif kollox ġew maqtula 3 nisa, bil-vittmi l-oħra jkunu Rita Ellul u Bernice Kassar li jinqatlu blaħnina mill-aggressuri tagħhom. Intant b'tifkira l-memorja ta' Demska saret qudiesa fil-Knisja ta' San Gregorju f'Taslima, wara l-qudiesa saret mixja sa' ġnien l-Indipendenza fejn inqatlet fil-waqt li l-pubbliku ġie mħeġġeġ jieħu xema.